Rridu naraw minn fejn tlaqna. Tlaqna minn punt fejn il-Partit Laburista ftit kellu għodot illi seta' jwassal il-messaġġ tiegħu. Labour Party storikament dejjem kellu l-istampa, il-media, il-print media speċjalment u anke il-social entities ta' Malta dak li influenzaw l-opinjoni pubblika dejjem kienu kontra l-Partit Laburista. Fl-elezzjoni tal-92 kienet saret montatura fuq it-television tal-Istat fejn kienet deret illi f'Tower Road ta' Sliema kien seħħet xi ħaġa violenti minnaħa ta' partitari Laburisti. Kienet montatura, hemmhekk hija ċara li partit fiċ-ċirkostanzi ta' Malta li ma jkollux l-istazzjon ta' television tiegħu ma jkunx jista' jirrispondi ras imbras għal dik it-tip ta' manipulazzjoni. U niftakar il-Alfred Sant ħareġ bidea li għamel TV station. Għat TV station kif jista' jkun partit politiku jagħmel TV station. U deċiżjoni ittieħdet jiena u sħabi deċidejna li nagħmluha illi nimxu issa mhux biss konsolidajna r-radju imma li nimxu lejn stazzjon tat-television illi kienet sfida kbira sew għax tagħmel riżorsi ta' nies, riżorsi ta' infrastruttura televiżiva, ma wkoll kienet kwistjoni ta' liġi. Il-liġi dak iż-żmien kienet taċċetta li jkun hemm pluralizmu fir-radju, imma ma kienx hemm pluralizmu fix-xandir televiżiv. Kont f'konferenza stampa u għaddabt l-sfida li se nimxu fuq il-ħaġa biex nara kif se jreaġixxu l-laburisti u ċittadini ġenerali qabel nimxu bil-programm tagħna. Dak kien iż-żmien fejn fl-Italja l-istess kien fetaħ l-istazzjonijiet tat-television privati u allura il-Maltin u l-Awċin kienu jifhmu illi jekk l-Italja kellhom stazzjonijiet privati tat-television għaliex Malta le. Imma l-gvern kien jifhimha mod ieħor. Provaw jinjoraw dak li konna qed ngħidu. Imma bdiet inħass l-argument illi la kienu huma stess proponew pluralizmu fix-xandir radiofoniku. L-loġika tgħidlek mela għax mhux pluralizmu fix-xandir televiżiv. U allura minkejja li konna bdejna nagħmlu dawn l-argument kienu qalu li m'hemmx għalfejn illi niftħu l-liberalizmu issa għat-televiżjoni għax ekonomikament mhux vijabbli, ħaġa li kienet tapplika wkoll għar-radju fil-każ. U ma hemm bżonnu f'pajjiżna. U allura effettivament li konna għamilna kontressat abbozz ta' liġi ġdida li kienet tiftaħ mbagħad it-triq biex jiġu aċċettati u jiġu permessi il-xandir televiżiv minn stazzjonijiet privati mhux governattivi. Ħoloq board, konna nkunu minn reġi-7, minnu tekniku, min jifhem fil-news, min jifhem fil-programs, konna ntaw darba kull ġimgħa. U gradwalment sar il-pjan biex inħolqu dar TV station. Kieku għadha nistennew il-liġi ssir jew tiġi aċċettata, ovvjament ma kien isir xejn. Ma stennix fil-ebda permess aħna kieku stenna l-permessi għalbiż bdejna. Ngħidulna mhux possibbli li frekwenzi ma jeżistux u jiena kontat tiegħek. Dak kif qegħdin ngħidu hekk, it-Taljani tela ishom mushrooms l-istazzjonijiet u aħna le. Isma' jiena l-partija teknika rajt li hu possibbli, aqqas biss tlajt li galgu. Jiena li xandar mill-Marsa u bat tlajt li xandar tal-lajt arblu bis-saħħa ta' numeri mill-gazin tar-Rabat. L-arblu għax-xandir tat-television fuq il-gazin Laburista tar-Rabat iltaqa' mal-intoppi wkoll. Inventaw li dal-arblu ħajmel kanċer u mhux kanċer. U kienet ħarġet diċerija, gidba kienet illi l-arblu tar-Rabat jaqbad il-kanċer ir-residenti tar-Rabat minn daw tricks of the trade li dejjem smajna fl-istorja politika ta' Malta. Iktar milli n-nies individwali naħseb kienet xi ħaġa orkestrata biex dan it-transmitter ma jsirx hemmhekk. Konna tellajna antenna fil-Gazin Laburista tar-Rabat biex naraw x'jista' titrasmetti u għamilna testijiet li kienu cartoons. Allora kienet daret l-istorja li Partit Laburista Alfred Sant qed idawwer cartoons bħalissa fuq it-television. Ħallejnihom jitqum laqgħu li konna qed nagħmlu t-testijiet tagħna. Ma kienx faċli, għala kien l-ewwel step, tifhem, tinsiex li aħna konna fi żminijiet li kollox kontrina, kollox pirata u qed jista' jgħid, ejja ma kienx hemm permessi għas-frekwenzi u dan. Sibna frekwenza li kienet l-oħra tal-Malta li kienet Channel 29 dak iż-żminijiet u tlajna fuqha biex ma jkunx hemm xi ħaġa li qed niksruha. U bdejna nittrażmettu minn hemm.
ħafna kienu qalu teknikament mhux possibbli, finanzjarjament mhux possibbli, u rridna nippruvaw li kienet possibbli. U fl-aħħar mill-aħħar kellhom jaċċettaw li di kienet ħaġa li ma tagħmilx sens. Jiena kont ressaqt bozz ta' liġi fejn tippermetti din ħaġa u l-Ministru ta' dak iż-żmien li ħabib tiegħi wkoll Michael Frendo kien qal ma mhux se ndaħħal il-liġi, se nagħmel liġi oħra, ma ndaħħal l-istess affarijiet. Frankament, mhux liġi rrid li jkollna l-gowed biex immexxu. At which point imbagħad kull ma kellna nagħmlu napplikaw għal-liċenzja. 25 ta' frar 1994 Super One Television jingħata l-liċenzja. U l-liċenzja jingħatat Super One Television beda jxandar mill-arblu tal-Gargur. Xorta ma kienx biżżejjed ħabba il-kustjoni li l-pajjiż huwa t-topografija tiegħu għandek tluħ u nżul waħda tagħti lill-oħra u għawdex huwa aktar għar minn Malta. Allura, mbagħad bdejna nagħmlu sistema ta' repeaters jgħidulhom. Għawdex għalżallum bil-problema tinżel il-Marshall Forn fil-ħofra differenti. Tim posti pal-xlendi. Għadu żallum, għaret toħloq repeaters. Stazzjon televiżiv ġdid kien jeħtieġ il-camera persons. Jiena kont l-ewwel camera person ta' Super One. Lewis kien jiffilmja anke programmi tar-radju bħala taħriġ. Kun nar taħat konna nagħmlu programm fil-ħodu, kien jibda minn fil-ħodu kien jibqa' sejsa fil-għaxija dal-programm. U dak kollu li kun qiegħed isir l-istudio. Għax aħna tiftakar forsi konna noħorġu l-affarijiet kollha fil-foyer u konna nittrażmettu minn hemmhekk. U kont niffilmja dak kollu li qiegħed isir. Il-kamera kienet tiegħi personali, voldi li kont inġibha miegħi u niffilmja biha. Però mbagħad kellna kamera oħra hawnhekk, kamera antika ħafna kienet, u konna niffilmjaw biha wkoll. Fil-bidu kont nibgħat il-kamera persons li trenjaw aħna. L-ewwel hemm reviews, bajjiet naf pjanti biex in-nies huma jitrenjaw. U kont immur nifilmja l-bajjiet, il-famużi bajjiet insomma. Fillers, per eżempju, mmur nifilmja knejjes, jew kappelli, jew gallerijiet, per eżempju. Dak iż-żmien anke konna nagħmlu filmati barra, noħroġ jien mal-camera person barra niġbdu filmati biex ikunu fillers ngħidulhom, illum ngħidulhom library fillers fuq ixtajtiet. Meta kien jasal ġimgħa kbira jew għajt neħdu filmati tal-varja minna snin neħduhom biex niġbru materjal. Kellek bżonn ukoll li tivventa u toħroġ programmi ġodda ta' kultura, ta' entertainment, illi kunu wkoll ta' interess fil-bidu tibda b'ftit sigħat u mbagħad bil-mod espandi. Kienu xandiriet fuq ħin limitat. Kenna servizz ta' aħbarijiet fejn allura konna waslu l-aħbarijiet permezz ta' bulletin li kien jixxandar fis-7:30 u anke wkoll kellna magħhom programmi mhux twal, programmi ta' sija, programmi fuq avvenimenti kulturali, programmi ta' interess ġenerali. Programmi lokali u ġili kien ukoll programmi barranin, ġili xtajna, programmi barranin. Kif tista' tidħol f'proġett jekk ma jkollokx background imbagħad ta' kif tista' tipproġetta l-prodott tiegħek. Inutli tagħmel stazzjon u l-istazzjon ikun ċas, tkun ħaj. Ma konniex noqogħdu lura. Dr. Sant kien jiċċerja l-bord dak iż-żmien kien jibatna għal dak li hemm bżonn. Jiena mort jagħmel darba barra minn Malta, nixtru materjal biex inxandru. Kenna wkoll kuntratti tal-ITV u l-ITN. Kenna news, ġifieri li ġej minn barra. Ġifieri daw kienu kollha li qed jgħinuk tagħmel il-content fil-ġurnata tiegħek ta' trasmissjoni. Bdejna niġbru l-audience. L-audience bdew jiżdiedu fuq Super One Television. Interessanti dak iż-żmien, pereżempju, kienu bijaw isu aerial biex kun tista' taqbad għal-Super One Television. Dak iż-żmien kienet it-trasmissjoni kienet analoga, allura kien ikollok bżonn aerial inti tagħmlu fuq il-bejt bħalma kellu l-istazzjon nazzjonali u kellek biex taqbad stazzjonijiet barranin oħra. Bħal stazzjonijiet oħra kellna frekwenza tagħna, allura kellek bżonn l-aerial biex inti taqbad dak tal-istazzjon. N-nies ikonkuru bl-eluf minn tagħhom jixtru għaskonna leħqu bl-eluf kien jiġu. Fejn illum hija l-parking area, kważi
jiġġieldu jiffullaw fuq xulxin jisna qed nagħtu xi ħaġa b'xejn. Kulħadd ġej għal dar l-aerials. U jkunu jħorġu diżappuntati meta inti kien ikollok stock, spiċċa l-stock u ġie hawnhekk għamel sija jistenna dan għadu ma nqegħdix mill-aerials. Għax is-segwaċi tal-Wan dejjem kienu leali. Tiżviluppa wkoll massa ta' nies illi kienu qegħdin leali qabel kollox lejn il-Wan. In-nies kienu entużjasti għal dan il-proġett. Ġifieri in-nies kienu entużjasti għal One Television. U kull min kien qed jidher fuq One Television kienu entużjasti għalina. U kienet esperjenza sabiħa. Aħna drajna man-nies u għalija jena il-feedback ta' nies huwa importanti ħafna, du importanti sallum il-ġurnata. Għaliex huwa dak il-feedback li konna nieħdu minn meta konna għadna żgħar li għallimna nbidlu l-affarijiet. U bdejna nibnu allura l-udjenza li baqgħet fidila, baqgħet leali lejn One Television. Kol konna minni punt li laboristi, daw kolla li kienu parteċipaw anki bil-kontribuzzjoni finanzjari li kienu taw, jiġu jaraw unek x'qed nagħmlu, konna nagħmlu forum ta' Open Days. Meta konna norganizzaw Open Day, konna nibdew minn filgħodu kmieni. Kienu jiġu biex jaraw l-studios, per eżempju, x-xogħol li qiegħed isir ġew. Jiġu biex jintaqgħu mill-qrib mal-preżentaturi, mal-producers, l-aktar luċuħ. Ifittxu luċuħ u jiġu jkellmuk u jkellmuk fuq il-programm. Suġġerimenti, fa tista' tagħmel hekk, tista' tagħmel suġġett dwar hekk, tista' tella programm dwar it-tali. Peress li il-programmi kienu li kienu u s-sitting li kien, peress li ġu ħafna nies, konna naqsmuhom, intuhom nofsija u nbidlu n-nies. Tant kienu popolari li kienu jiġu għal-jom nies minn kull parti ta' Malta u Għawdex, nies li kienu jiġu minn Għawdex. Fl-Open Days kien ikollhom sem kbir il-membri tal-grupp Awsalla. Ħolqu Rejat Soppardi kien jiġbor tfajlet u ġuventur. Daw jingħataw it-taħriġ allura fl-oqsma differenti biex inkun nistgħu inħadmu dal-istazzjon tat-televiżjoni. Daw iż-żgħażagħ bdew allura jsibu l-opportunità li fil-let jagħmlu l-programmi fejn kienu jmorru jduru l-lokalitajiet u jagħtu l-kollegamenti għal-radju, fil-fdaqqa waħda daw switchaw issa qed jibdew jagħmlu wkoll daw l-ewwel provi ta' programmi għat-televiżjoni. Jiena niftakar pereżempju l-ewwel meeting ta' kif irridu nagħmlu l-make-up għal fuq it-television. Niftakarna hemmhekk fl-istess studio, kulħadd bil-make-up case tiegħu u jgħidulna kif irridu nagħmlu il-make-up għat-television għax ovvjament differenti mill-make-up li trid tagħmel fil-ġurnata ta' kuljum. Ma kienx hemm kulur politiku. It-tim Awsalla ma kien jorbot lil ħadd li jkun ġej minn twemmin jew ieħor, minn reliġjoni jew oħra, jew minn sess jew ieħor. It-tim kien miftuħ għal kulħadd. Kolla lesti biex jagħtu mingħajr ma jistennew xejn lura. U dan kien is-sabiħ ta' tim Awsalla li x-xogħol kollu li kien jisir b'mod volontarju u mingħajr ma jieħdu ċenteżmu tax-xogħol u dedikazzjoni kbira. In-nies kienu jattendu u jagħtu donazzjonijiet ukoll. Meta Super One talab xi ħaġa għand nies, dejjem konkurrew bl-eluf. Kull ħaġa. Biex tmexxi stazzjon bħal dan, illi meta tiġi għaw tirrealizza kemm hu kbir u kemm isir xogħol fih, il-pis huwa hemm, il-pis finanzjarju qiegħed hemm u għalhekk aħna kemm il-darba wiċċna minn quddiem immorru fuq in-nies u ngħidu isma' dan huwa dak li qed nagħmlu, però xi kultant ikollna bżonn l-għajnuna tagħkom ukoll. U konna nagħmlu anke sketches fil-gażini tal-Partit Laburista u kienu jixxandru dirett dak iż-żmien fuq ir-radio biex jinfetaħ biex niftu television. Fil-ġbir ta' fondi kemm il-sistop bħal-Mari Ċafaj kienet tmur barra il-belt tiġbor donazzjonijiet ta' fien bla doċ u di l-awċija ġuża. F'weekend ta' 13,000 Maltin dik. F'weekend nitnama programm hemm ġobri Tomi waħedha s-sistop l-awċin taw kontribut b'saħħtu wkoll u ninsawhomx daw. Konna niġbru b'mod jew ieħor billi noħolqu edejat u invaraw mhux biss ħsibiet ġodda, ma wkoll niżviluppaw daw ħsibiet ma' nies oħrajn. Twaqqaf
il-fan club tal-istazzjon. U dan għadu mmexxi sal-lum u ngħid ħajr is-Sur Alfred Ketkuti u n-nies kollha tiegħu għenu sabiex inġabru elf kbar ta' euros u liri minn għandkom li ġenerożament tajtu biex inkabru l-istazzjonijiet tagħna. Kienet tajba ħafna respons tan-nies, għamin dejjem hekk ħdemna aħna u dak iż-żmien fil-bidu kien hemm ħafna volontira li kienu jagħmlu kollox. Jibnu, iġorru kollox literalment. Imma mbagħad kien hemm ħafna nies li jiġbru l-flus biex jgħinu l-istazzjon jinbena. L-istazzjon hekk jinbena bla għajnuna tan-nies. Ġifieri kienet respons qawwi ħafna. U kellna ħafna, konna semmejni anke fid-dokumentarju li għamilna xi sentejn ilu fuq ir-radio li jkunu volontira anke preżentaturi producers. Fil-bidu kulħadd ikbeda. Il-pjaċir li konna nħossu, is-sodisfazzjoni li konna nieħdu meta aħna pereżempju konna naħdmu mod volontarju, illum il-ġurnata ma tantx dik issibu. Kien hemm dik il-grinta, dik il-deċiżjoni li rridu nkunu l-aħjar, li rridu nkunu l-aqwa. Dak żmien konna nkunu mitnej sal-ħadd, m'hemmx festi. Għax biex isiru l-programmi jeħtieġ ħafna xogħol. Kull nhar ta' Sibt filgħaxija konna nibdew qisu f'xi 9 ta' filgħaxija u nibqgħu sejrin sa xi sagħtejn ta' filgħodu. Konna nisbaw l-art ta' Studio 3. Is-set Awsalla kellu l-art jisom ċangaturi kbar kuluri differenti. Mhux l-ewwel darba li nisbaw il-patches, nisbaw ninalqu f'rokna mbagħad ma kunx saw noħorġu x'irrealizzajna li żbajna u nalaqna f'kantuniera. In-nies kien jaħdemaw volontier u kienu klabba li jom daw. Ġifieri għat-tawlili hawn mhux għall-flus kienu jiġu, għall-gost u għall l-istazzjon fil-qudiem. Jagħmlu l-mirakli, ilhom jagħmlu l-mirakli għal snin, jiġu hawn min jeddhom ikunu bil-lif jidħlu xorta u jagħmlu s-sagrifiċċju tagħhom biex jaraw il dan l-istazzjon jikber. Volontira kienu l-ewwel ħaddiema. Volontira kienu dawk li għalmuhom. Il-volontira li kellna fil-bidu kienu nies li ġew jew għax kienu ex xandir, ikunu qed jaħdmu hawn, naf kellek Norman Hamilton pereżempju li għallem ħafna preżentaturi, Riyad Soppardi li għallem ħafna nies fuq ir-radio, imbagħad kellek nies tekniċi wkoll li jgħinu ħafna lill-tekniċi tagħna. Fosthom Martin Baldacchino pereżempju għallem ħafna minn nies tagħna f'kamra, work editing, produzzjoni, dak kollu l għandu x'qasam mat-teknika. Dejjem kellna nies li ġew bħala volontira fil-bidu u għalmu il-ġenerazzjonijiet ta' warajhom. Ħafna nies li minn hawnhekk ħarġu minn hawnhekk u imxew. Min ix-xandir irid jieħdu b'serjetà, hawnhekk dejjem taħ l-ispazju tiegħu u għadna qed intuħ dak l-ispazju. Minn ġolwan ħarġu mijiet ta' imħuħ illum il-ġurnata illi uħud minnhom baqgħu fl-istazzjonijiet tagħna, però mbagħad kellek uħud illi mxew f'midja oħra u f'organizzazzjonijiet oħra u jmexxu illum fost il-leaders fil-qasam tal-medja. Għax aħna konna ninsistu once li inti ħadd l-esperjenza inti għaddi għal il-ħadd ieħor. Tinsiex, li f'Malta ma kienx hawn skola, ebda skola. L-iskola kienet hawn. Ma kienx hemm klass, ma kienx hemm kien qas università. Hawn kienu, kollox hawn beda. Dan l-istazzjon kien jelqal il kulħadd fih danu. Infatti l-ewwel camera persons illi kellna fi studio tista' tgħid kienu nisa. Hawn bdejna l-ewwel darba f'Malta camera persons nisa. Tifhem jiġifieri l-idea li n-nisa jitlu fedi tat-television kienet hawn. Minn kull aspett camera persons, anke POs, presentation officers. L-istess ġara fil-Kamra tal-Aħbarijiet. In-news. Kemm bħala nies li jkbu l-news. Kemm bħala newscasters, ħadd ma kien jaf bihom qabel. Illum kollha għamlu karriera tagħhom, imma l-mamudija tagħhom, l-mamudija tan-nar tagħhom kienet propju fuq Super One Television. U dak kien is-sigriet, u dak Alfred kien jinsisti ħafna dwar di. Jien pereżempju kont nimmaġina li pers li għamilt ħajti kollha fl-news, ħajdu li ismaħu sib in-news. Le, inti programs, news irridu nies ġodda. Kienu żgħar, u kienu lesti jippruvaw ta' challenge, kienu daħlu għalih, kienu Evarist Bartolo qed jgħinhom jitellaw ċerti modi ta' kif iġibu ruhom, kien Joe Bosch kien qed jgħinhom ukoll din ħaġa. U għamilt ħafna u ħafna programmi li qatt ma ħarġu fil-verità għaliex kienu jgħidulna dawn huma programmi li ħajkunu canned. Canned ġifieri merfuwajn.
Ġifieri inti qed tagħmilhom bej biex titħarreġ. Li kienet sistema tajba ħafna. Jiena waħda li nemmen ħafna fit-taħriġ ix-xandar għandu jkun imħarreġ. Jiena kont ġurnalista mal-unika stazzjon televiżiv li tani opportunità nkun ġurnalista miegħu. Għaliex ma kienx hemm stazzjonijiet oħra tat-televiżjoni li kienu qed ituna opportunitajiet. Lil Mirjam Dalli kienu jiffilmjawha fl-ewwel demo bħala announcer. Ridu jagħmlu qisu promo jew demo, ridu jagħmlu demo. Niftakar fuq brick kontra background bil-filmat b'kamera waħda ġifieri biex nagħmlu din id-demo tal-announcer. It was a big deal. Ma kienx hawn ħafna stazzjonijiet tat-televiżjoni. Kont għadni vera żgħira. Għalija kienet xi ħaġa kbira. Biex l-istazzjon ikun aktar ħaj, kien jeħtieġ li jibda jxandar ukoll minn barra l-studios. U fil-bidu, dan ma kienx faċli. Għal-bidu, il-limitazzjoni tal-apparat kienu kena apparat studio wieħed biss. U meta konna nagħmlu xandiriet bħal il-xox tu posti programmi hekk, kien jiżarma kollox fil-għaxija mill-istudio. Immorru ħasem persuna nistamlu reklama Fred Bongusto. Nieħdu l-vant tiegħu, narmu kollox il-vant ta' Fred Bongusto, nagħmlu trasmissjoni diretta, niġu lura u niġi ntramu l-istudio u noħorġu l-aħbarijiet. Issa ħatek tant għalmu n-nies, tant trenjaw, tant żarmaw u ramaw l-lum mektarom n-nies tal-wan, tibatom ximkien. Tijom l-odda, jarmu waħedhom. Isa n-norma tagħhom. L-1997 Super One Television nieda l-ewwel Outside Broadcasting Unit tiegħu. Inaugurajna l-Outside Broadcasting Unit mill-Permissu dak iż-żmien li kien il-mexxej Dr. Alfred Sant. Iddeċidejna nixtru l-ewwel OB, Dennis, OB sabiħ. L-ewwel biċċa apparat tagħna kbira li nistgħu nxandru biha barra Zanzanija fl-ewwel ta' Mejju 1997. Niftakar kont xtrajt di komika, kont xtrajt il-flokkijiet tal-kru biex kun kollu l-istess u peress li rid ħafna ma stajtx insib xi ħaġa plain u l-unika ħaġa li sibt kienu flokkijiet software bl-aħmar kienu qishom lapemajja. Imma konna proud ħafna dak iż-żmien u kellna l-ewwel OB unit tagħna, kulħadd qed jaħdem, in-nies qed jarawna x'konna fattifta kbira fl-ewwel ta' Mejju, bl-sticker tagħna tal-isem fuq u barra, dik kienet importanti ħafna. Il-programm La Agenda kien fost l-ewwel programmi fuq Super One Television. Kont niforma parti mill-board ta' Super One, kien jiċċerjaħ Dr. Alfred Sant u kien qal li jixtieq li l-istazzjon jikber minn stazzjon ta' radio għal anke stazzjon ta' televiżjoni. U eventwalment qal li lilek qed narak tippreżenta programm. Għatlu għandi idea, għatlu nagħmel programm, għatlu s-sibt fil-għaxija, għatlu varjetà, għatlu għala grande, xi ħaġa spettakolari. U għalli le, xejn minn data, għalli budget ristret se nkunu, għalli programm għalli forsi berba mlisar, għalli qed nara diskussjoni. Għalli programm ta' diskussjoni, prepara ruħka programm ta' diskussjoni. Għatlu l-idea tiegħi li jkolli programm, però ma jkollux aġenda. Illi fih nistgħu nġibu mill-Prim Ministru sa dak li joħroġ jaqbad il-lampuki fawissu, sa l-bniedem illi jiġbor l-iskart kull filgħodu flimkien mal-Arċisqof. U 4 min-nies nagħmlu diskussjoni, nitkellmu dwar il-karriera tagħhom, dwar ħajjithom u eventwalment se niżvolġu b'tema partikolari. Għalli toġobni u hekk twilet bla aġenda. Program li baqa' għaddej għal 20 sena. F'20 sena, Norman jiftakar diversi programmi. Fosthom wieħed ta' 2 ta' April tal-2005. Konna nagħmlu bniedem li kien l-opinjonista ta' program li illum huwa il-Maġistrat Joe Mifsud li nsellimlu minnaw. U niftakar kien daħal jiġri fl-istudio qabel ma kien il-ħin tiegħu biex jagħti l-opinjoni tiegħu ta' kull ġimgħa, għalina mit il-Papa, u aħna konna niftakar għax konna l-ewwel f'Malta li xandarna il-mowta tal-Papa Giovanni Paolo II. Kienet edizzjoni li tibqa' stampata f'moħħi dik. Programm ieħor, Norman jiftakru żgur. Kienet ġurnata
ta' mal-temp qawwi ferm. Qawwi ferm imma. Meta kellna s-saqaf kien tinda ta' zingu u allura tisma' x-xita nieżla, sajjetti jfaqqaw barra u għar minn hekk, tinsirx, il-programm kien ikun live, kważi kulħadd qiegħed ġewwa daru u fl-aħjar ninduna illi mal-ġemb tiegħi niżla x-xita. X-xita dieħla mal-ġnub tagħna qed nara kamra people jixxarbu, komplejt sa fejstajt, meta mbagħad ix-xita apparti l-istudju kollha bdiet nieżla xarrab lili kompletament. Ma kellix alternativa. Kienet fil-bidu tal-iskeda l-ewwel produzzjoni ta' Norman Hamilton bl-aġenda u x-xita nieżla stajt nara mid-darien ġo l-istudju li kellu jwaqqaf il-programm qabel. Jien nixtieq the show must go on u l-inkomplu sal-aħħar imma il-programm se jkollna nagħlqu issa. Grazzi tal-li kontu magħna. Imma dik ma kienet xejn dejn l-esperjenza li ġejja. Esperjenza xejn sabiħa. Xaħġa kera li niddeja niftakar imma edem ximkien fil-gargori ta' moħi edemmek. Kelli dal-eżorċista Father Girlando kien qiegħed fil-programm. U tkellimna bda nitkellmu fuq jeżistix is-satanizmu u mhux is-satanizmu. F'daqqa waħda kif bdejna fuq dan is-suġġett, wieħed mill-rifletturi fl-istudju jispara. Ma jispara b'qawwa kbira. U għat dina speċta mux ħagġa li għat saret qabel ma niftakarix. Ma konna live u pana sejrin. U s-sujġet pajna nitkelmu fuq. Meta wasalt id-dar u tħalt id-dar, niftakar il-mara kienet t-sajr xaħġa biex nistani kol wara program u għax raġuni ħarqet subaja. Ħarqet subaja fuq il-kuker u meta tellat subaja għatija kemm mistramba xaffarijiet daw għalt li dil-ħarqa forma ta' esse f'subajja. U jina barriċ imbezzaħħom la lila, laqqas it-tfal u għattorrajt il-program kellimna fuq dik il-ħagġa ma immaġinax. L-għada morna kell mara u tfal miegħi biex noħroġ il-karozza mill-garaġġ, biex noħorġu dawra bil-remote control, jitla il-ħadit tal-garaġġ u jiena nagħmel il-pass biex nidħol għal-karozza. Ma nafxiex zamni jew kelmitni ġazett u dort u daxxater rġum jispara l-isfel. Letteralment, giljottina. Ku kont deħed dak il-ħin, dak il-ħaddit kon eżem, ma nafx kien jiġri. U għaddana sinjal għattu minn is-senittakri dak il-sujġett għattiżiet. Ftakar kellimt il-Father Girlando għattu ġarek ekku ek, għalli tinkwita xej, għalli ħanofru qoddisa u ħaniġi nitlob. U fil-faġġi u talab u that was the end of that. Oriġinarjament mhux minn hemm. Fadal nitkellmu dwar aktar programmi. Però magħruf proprju x'abbinat sinonimu ma' dan il-pajjiż, ma' dan il-post. Nitkellmu wkoll dwar it-taqsima tal-aħbarijiet. U nitkellmu mal-aktar personalità magħrufa li ħarġet minn One. Imma qabel xejn, kif takruhom il-programmi għat-tfal? Karambinu. U il-programm Dr. Pilo. Li għanqlilkom nostalġija. Minn dawn fadlinna ħafna u ħafna aktar. Minn hawn u ftit ieħor. Step In, l-aġenti ewlenin għal kostumi tal-karnival, kostumi għal trabi, tfal u adulti, bl-aċċessorji inklużi magħhom. Step In, Bond Street, Pawla, 2789-6991. Bonġu, senjor, kif nista' naqdik? Bonġu, senjorina. Rajt reklam li għajt li jissa r-rettaċfon jgħad fuq il-melita. U ġejt biex niċċekkja ftit. Iva, so għettajt, ċirtibda l-issim kajl, pero żomm l-istess numru. Ħanċempel ftit il-marax fuq isimijiet il-mobile ta' Hello, Veronika. Hello. Ejja sal-ħanut tal-melita biex naqilbu s-sim kart tal-rettaċ phone. Iva, issa. Issa, u id-dumx.
U ġib l-ID card miegħek. U mbagħad nirħu nagħmluhom ġew xaġlanna. Olla mhux m'għandniex għaġla jekk kif għandna ċans qabel tispiċċa l-linja. Isma' ma mhux aħjar naħlu l-kredit li għandna l-ewwel. Ħallik mill-kreditu għas jagħtunu 20 euro kredit. Ejja, widdhomx, xejn ta'. Kollox sew ġej issa mela. Allura, xi trid tagħmel biex taqleb? Ħalli fidi, kull għalek tagħmel huwa tipprovdi li karti tal-identità. Issa kif jetaw, ejja naqilbu fl-imkien ta'. Isma' allura x'inhu l-pass li jmiss? Kull ma għandek tagħmel huwa li tiffirma li hawnhekk ħalli nkunu nista' naqilbek fuq sistema ġdida. Hemm l-ġejna ta' għax l-offerta mhux għal dejjem. Rettaċ phone fuq Melita, ċempel aktar. ċeppel b'xejn. Din l-offerta tibqa' valida sa 30 ta' Marzu. Wara, il-linja tiegħek se tispiċċa kollox u mhux se tkun tista' tibqa' tuża l-linja tar-rettaġġ sakemm ma teqlebx ma' rettaġġ fuq Melita jew ma' xi operatur ieħor. ċempel in-nisa fuq 2727 I've spent the last 10 years of my life trying to unravel the story of Britannic. It was hard to believe that within 55 minutes our ship would slip beneath the waves forever. Sa mill-bidu tal-istazzjon, l-aħbarijiet ingħataw importanza kbira. Ovvja, l-aħbarijiet dejjem huwa l-flagship ta' stazzjon. L-enfasi tagħna kien bħala board fuq l-news. Għallek isu dak 20 minutes news program kull jum. Kienu tajbin konna simna waħda mill-policies kienet, per eżempju, jiena kont diġà kelli l-popolari fuq Xandir Malta dak iż-żmien, le ma nidirx jiena fuq Super on Television nsibu ġurnalisti żgħażagħ li aktarx ħadd ma kien jafu dak iż-żmien u kien nexxina kemm bħala sess femminili kif ukoll bħala sess maskili. Taldra kelli bżonn tiffoka ħafna fuq riżorsi umani wkoll imbagħad. Ġurnalisti żgħażagħ biex jitrenjaw kif se jagħmlu ċerti preżentazzjonijiet. U nexxina nattiraw din l-udjenza kbira jibdew jaraw uċuħ ġodda fuq l-screens ta' television tagħhom u messaġġ illi qabel ma kinux jisimgħu. Kien fgat il-messaġġ qabel. U l-aħbarijiet kien ġie deċiż li jsiru fis-7:30. U allura konna qegħdin inkunu nofsija qabel il-bulettin tal-aħbarijiet tax-xandir tal-Istat. L-ewwel darba li bdejna news niftakar jiena kien eċitament kbir għax tinsiex konna ilna xhur twal niltaqgħu kuljum aw kull ġimgħa. Ħafna minnha nkunu jiena kont ibbażaw pereżempju l-uffiċċju tiegħi kien il-Mars dak iż-żmien. Dejjem tipprepara għal dik il-ġurnata meta tibda xandar l-aħbarijiet. Jiena rajt l-ewwel bulettin tal-aħbarijiet li qatt ix-xandar fuq One Television. Allura kelli dik ir-responsabilità li ħafna u ħafna ħolm ta' ħafna nies, ħafna u ħafna xogħol ta' ħafna nies u li kienu ilu għaddej saħansitra xhur twal, kien qiegħed kollu bħala piż fuq spallejja li issa jien irrid noħroġhom
tajjeb. Ġifieri daqshekk kont dak il-ħin biex ngħidu hekk stressjata u eċitata biex dak l-ewwel bulettin tal-aħbarijiet tiegħi li kienu koll l-ewwel bulettin tal-aħbarijiet tal-istazzjon joħroġ tajjeb. Iva, kulħadd kien eċitat, kont qed nisma' anki fil-background jien ħafna nies jitkellmu fil-kamra fejn ikun hemm ikollok it-tekniċi, kont konxja ta' kollox dak li huwa għaddej, però għaddej nieħbuċ il-ġid. U kien żmien hawnhekk eċitanti ħafna wkoll. Sa dan it-tant jiena kont bdejt naħdem bħala full-time fin newsroom li din id-darba, anke minħabba li issa televiżjoni qed nitkellmu mhux radju, inbidlu kemm xejn l-istrutturi. Għalkemm bqajna naħdmu mill-Marsa fil-bidu, però stabilixxejna newsroom oħra u jiena kont l-ewwel full-timer f'din in-newsroom. Jiena u dak iż-żmien ukoll kien intgħażel bħala Head of News Etienne St. John li kien l-ewwel darba li jiena ħdimt miegħu lil Etienne u bdejna naraw flimkien kif nistgħu nlaħqu ma' ammont kemm xejn kbir ta' coverages fil-każ tagħna b'ġurnalista waħda. Għall-bidu l-ewwel konna ftit short on staff aħna anke fejn tidħol newsroom, ġifieri jien minn barra li kont naqra l-bulettin tal-aħbarijiet mit-tnejn sal-ġimgħa, mbagħad is-sibt u l-ħadd kien jaqra Chris Cardona, llum il-Ministru Chris Cardona. Jiena allura kont naħdem mit-tnejn sal-ġimgħa nkun ġon newsroom filgħodu litteralment niġri wara l-politiċi, niġri wara l-istejjer, jien fil-fatt u nsemmi hawnhekk lill cameraman li kien ikun abbinat miegħi kważi dejjem John Pisani. Fejn konna jekk xi ħadd iċemplilna li kemm inċident, John jaqbad il-karozza u jiena naqbad in-notebook u nitilqu niġru ġieli mill-Marsa ġrejna sal-Mellieħa ġieli wkoll ma konniex insibuh l-inċident għaliex forsi kien ikun hemm min jgħidilna li kien hemm inċident u ma kienx ikun il-każ. Però ħafna drabi kienet tkun ġlieda kontra l-ħin, anke ġlieda kontra l-ħin għaliex minħabba li jiena kont l-unika ġurnalista full-timer tal-istazzjon rrid tinlaħaq ma' ħafna coverages. Mbagħad peress li kellek l-istazzjon tat-televiżjoni ma stajtx tibqa' tiddependi tikteb rapport jidħol mill-fax u tikbu bħalma konna fir-radju, issa ridna mmorru u nkunu fuq il-post, ridna niġbdu l-filmat. Fil-fatt kienet xi ftit ta' joke bejnietna kollha l-ġurnalisti ta' media differenti kienu jgħidu li mela dejjem int, mela kollox f'idejk. Għaliex dik kienet is-sitwazzjoni. U mbagħad bdew diħlin ukoll dawk li nsejħulhom part-timers li kienu tilgħin min-naħa tal-programmi, pereżempju nsemmi lil Glenn Bedingfield, insemmi lil Joseph Muscat, illum Dr. Joseph Muscat u l-Prim Ministru, Miriam Dalli, Claudette Bella Baldacchino, Mark Farrugia, Martin De Battista, ma rridx li ninsa lil xi ħadd, però kollha kienu jaħdmu wkoll fil-ħin min kien qed jistudja kien jiġi jagħti semu wkoll. Il-pajjiż tagħna kien jafu kulħadd. Imma qatt ma konna nkunu neqsin mill-etika fix-xogħol tagħna. Ġifieri f'dak kollu li konna nagħmlu, aħna dejjem konna naraw li nirrapportaw il-fatti, nirrapportaw l-affarijiet kif huma u dejjem aċċertajna ruħna li la niżraw xi mibeda, la nrasqu affarijiet li ma kinux minnhom u lanqas naraw li nagħmlu ħsara lil ħadd. Dejjem kont nagħmel sejjer politiċi, ġifieri daw kienu il-forte tiegħi. Imma kont nieħu gost nagħmel ħafna wkoll l-istejjer umani. U sabiħ li tibbilanċja, għaliex li tagħmel sejjer umani biss naħseb it-kangata bit-too much, u li tagħmel sejjer politiċi biss xi kultant tiġi naqra klinika żejjed. Kull meta kien ikun hemm inċident, speċjalment kien inċidenti ta' traffiku, speċjalment meta jkun miċċi ħadd, iva dawk dejjem aħbarijiet koroħ. Jiena dejjem kont nemozzjona ruħi. L-iktar intervisti diffiċli li għamilt meta tmur tkellem ommu missier li jkunu tilfu it-tifel tagħhom. U għadni niftakar l-iktar intervista li baqgħet imsamra f'moħħi kienet intervista ma' ommu missier li kienu tilfu it-tifel tagħhom minħabba droga. Għadni niftakar ċara meta tħalt id-dar tagħhom, il-salott fejn ħadna l-intervista, wiċċhom, dawk baqgħu ċarissimi f'moħħi għaliex hemmhekk dawk huma l-iktar intervisti li jkunu sentimentali, emozjonali li letteralment jolqtuk fil-laħam il-ħaj. Miriam Dalli kienet l-ewwel kap femminili tal-aħbarijiet f'Malta. Tant kienet xi ħaġa ġdida li niftakar anke l-gazzetti kienu rrapportaw kif hemm l-ewwel Head of News mara għar-radju u televiżjoni. Però kont lucky għaliex One huwa stazzjon li dejjem ippromuova n-nisa. Jiġifieri kellna l-ewwel Head of Programs mara, Ruth.
vella dak iż-żmien illum mikallef. Ġifieri ma kienx hemm barriers jew limitazzjonijiet tal-istazzjon fejn ipoġġi lin-nisa tiegħu. Għalkemm għal xi ħadd minn barra setet tidher li hija kemm xejn stramba li hemm head of news mara, għal dan l-istazzjon kienet xi ħaġa li twas second nature għalina. Ġifieri meta jien niftakar meta konna nagħmlu l-board meetings u konna niltaqgħu flimkien membri tal-board, kellna taħlita. Forsi f'ħafna board meetings oħra, jekk tkun mara waħdek. Ma niftakar konna jien kien hemm Ruth f'dan il-board meeting qatt ma kellna issues ta' nisa jew ta' rġiel. F'One News kien jaħdem ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat. X'kienet l-esperjenza tiegħu? Meta bdew it-trasmissjoni bi-prova bil-kemm konna nafu aħna li konna nkunu hekk għax kienet naqra kwistjoni pirata dak iż-żmien u kien hawn baż kbir fil-pajjiż rispettivament mill-politika illi kien hemm stazzjoni ieħor qed jixxandar. Jien naħseb żgħażagħ tal-lum il-ġurnata, ħseb wara tfal, ma jifhmux il-kuntest kont nitkellem fit-ta' żmien ilu ma' xi ħadd ta' sitwazzjoni fejn inti kollok stazzjon wieħed biss tat-televiżjoni Malti pereżempju, l-istazzjonijiet barranin ikunu limitati mal 2, mbagħad 3, mbagħad mhux iktar minn 8, ejja ngħidu hekk. Allura anke f'dak il-perjodu li diġà kien hemm pluralizmu fix-xandir barra minn pajjiżna fl-Italja u kien hemm pluralizmu fix-xandir fir-radio, il-fatt li ħajkun hemm stazzjon ieħor barra l-istazzjon nazzjonali Malti tax-xandir tal-Istat li qed jixxandar ħolqot kurżità enormi. Imnalla kellna l-Evarist Bartolo, ġifieri għax Varist kien wieħed min-nies li kien għallimna dak it-tip ta' stil li inti issa għandek l-istampa li qiegħda tgħinek illi inti m'hemmx għalfejn tiddeskrivi ċertu affarijiet għax huma deskritti minnhom infushom, l-ekonomija tal-ħin, il-puntwalità, dik hija naħseb jien kull stazzjoni bagħti minnha fil-verità, ma li inti n-nies jistennewk li tibda qalbulu dak il-ħin da mhux bħal radio, jew kif kien radio jekk inti minflok fil-ħin eżatt tibda 30 sekonda tard fil-verità ħadd ma ħajnduna, jew ftit li xi ħajndunaw nies. Fuq it-televiżjoni jekk inti bdejt minuta tard tidher li bdejt seklu tard, trid tikkomunika b'mod li tifhem is-suġġett, il-bniedem li qiegħed titratta. Ma naħsibx li xogħolok ikun li tbikkel in-nies, ma naħsibx li xogħolok ikun li n-nies jiġġielhom jitħassru lil xi ħadd u lanqas li jiġġudikaw lil xi ħadd. Trid tpoġġi il-fatti hemmhekk biex kulħadd jiġġudikhom. Naħseb ukoll li ġurnalist huwa intitolat għall-opinjoni tiegħu. U li ma ġara xejn, anzi, importanti dak il-ġurnalist jgħidha l-opinjoni tiegħu. Importanti wkoll li jgħid dawn huma l-fatti u dawn din hija l-opinjoni tiegħi. Konna nesperimentaw li tinqala issue nagħmlu programm fuq dik l-issue partikolari biss. Dokumentari pereżempju dwar l-art tar-raba saqwi tal-lira l-Marsa li ħadd inbena fabbrika. Jien kelli ftit esperimentazzjoni wkoll iktar bi programmi l-ewwel hemm nkun irrid nagħmilhom għal raġunijiet speċifiċi. L-iktar wieħed li baqa' qalbi kien 2000 meta konna bejn il-99 u 2000 u student numru ta' nies li kont ngħidilhom biex jħallu rigal għas-seklu li jmissu. Niftakar kelli l-Arċisqof ta' dak iż-żmien Giuseppe Mercia kien għamel xi ħaġa koraġġuża ħafna li dak iż-żmien. Lum titgħid for granted li ta' apology u ma kienx ma kienx mistoqsija nasba illi ngħidlu ninsibu hemmhekk quddiem nipprova nonsbu, kont kellimta miegħu. Hekk hux nixtieq nagħmel. U jekk hux komdu illi niddiskutu dan kollu. Mos ħanitkellmu issa dwar xi ħaġa li anke meta semmija ħafna nies iweġġew. Ħanitkellmu ftit dwar il-partiġjanizmu, il-ġlidiet il-ġlieda politiku reliġjuża li ħallit marka fis-soċjetà Maltija. Jaħna jekk nitolbu skuża pubblikament lil dak kollha li jħossu li aħna weġġajnihom u naħfru wkoll lil dawk li jħossu li huma weġġewna
anke bla ma jitħattu, bla ma nitolbuhom u nistennew minn għandhom li jitolbu maħfra, jew skuża. Darba Joseph kiteb skript partikolari. Skript apposta l-ewwel ta' April. Fl-ewwel ta' April, dak iż-żmien kellna Head of News il-Etienne St. John. U dan Etienne fl-ewwel ta' April kien ikun irid jagħmel din l-aħbar li hija ta' April Fool. Il-problema hi meta l-aħbar ta' April Fool in-nies jaħsbu li hija verità. Ktibt skript lil Mirjam dalli fejn edna li ħatolqot xi meteorita lejn Birzebbuġa ħajola l-livell tal-ilma u li jingħata parir lin-nies biex kulħadd imur f'żona iktar għolja u n-nies insew li kienet l-ewwel ta' April. L-iktar punt li fl-opinjoni tiegħi ġennan in-nies kien għaliex iddeċida li jdaħħal kumment ta' espert. L-espert niftakar kien kollega tagħna, dak iż-żmien kien magħna, u kien semmih il-professur Luf Lirpa li jekk taqliba tiġi April Fool, ma ħadd m'għanduna ovvjament. U jiena kont qed naqra l-aħbarijiet dakinhar. U qiegħda naqra l-intro, qiegħda serja u joħroġ dan il-famuż feature. Noħroġ mill-aħbarijiet u ġen kien hemm fin-newsroom. Telefoni ċemplu, qed jinbeda jgħidli li qed iċemplu n-nies, jiena qbad xi żewġ telefonati, weħiltien ovvjament, jgħidu li ħajżommuna responsabbli jekk jiġrilhom xi ħaġa, jekk missierhom jiġrilu xi ħaġa li x'għandu d-dar Birzebbuġa, jew għandu l-garaxx u jekk ħajitla l-ilma se jagħmlu u jekk alla ħares qatt jiġrilhom xi ħaġa għax badejna ngħidulhom li di ċajta tal-ewwel ta' April. Jekk alla ħares qatt jiġrilhom xi ħaġa allura aħna responsabbli. Panik totali. Għala panik minn dawk il-kbar net, ġifieri. U minn hemmhekk I was totally put off l-ideja ta' xi ċajt tal-ewwel ta' April assolutament kienet. Ma għamilniex goff, għamilnija ġifieri inti għandek meteora li inti edna nista l-vapur ta' dex ħajibda jkun jista' jibda jidħol Birzebbuġa li mlemħu xi spaceship ma ġifieri kienet eżaġerata ma fil-verità fakritni fistejjer mbagħad wara anka klassiċi fl-Istati Uniti illi inti you cannot assume u tfakkarni wkoll f'affarijiet li llum topika tal-lum il-ġurnata tal-fake news fl-aħħar mill-aħħar illi inti n-nies jassumu li jekk qed jaraw xi ħaġa qed jisimgħu xi ħaġa fuq it-televiżjoni dik hija vera. L-ewwel appuntament elettorali wara l-ftuħ tat-televiżjoni kien fl-1996. Konna nitqasmu bħala POs għax konna nibqgħu għaddej 24 hours. Illum nibqgħu għaddej 24 hours imma b'mod differenti. Konna nitlu s-sibt fil-ħodi u ġimgħa flaxija u nibqgħu għaddejjin minħabba li kienet ukoll iddum l-elezzjoni minħabba jgħoddu hekk sa tnejn wara l-ofsinhar bejn u ieħor konna nispiċċaw xi 6 min-nies, 5-6 min-nies norqdu hawnhekk. Dik kienet l-ewwel elezzjoni li ħdimna, għandi ħafna memorji sbieħ ta' dik l-elezzjoni. Jiena kont nikkaverja ħafna dak iż-żmien lil Dr. Alfred Sant li kien il-kap tal-Oppożizzjoni u kien il-mexxej tal-Partit Laburista. Jiena kont ġejta assenjata li ndur fuq il-press coverages kollha li jkollu Dr. Edi Fenekadami dak iż-żmien Prim Ministru. U dak iż-żmien għall-ewwel darba fil-pajjiż rajna xi ħaġa differenti fejn iż-żewġ partiti kienu iduru biex ngħidu hekk il-leaders tagħhom kienu jduru fuq żewġ coaches. In-nazzjonalisti dak iż-żmien kellhom il-coach tar-rebħa, coach literalment coach sabiħa Lussuża li kellha PN fuqha u kienet il-coach tar-rebħa. U il-laburisti, Dr. Alfred Sant, kien idur fuq coach li fuqha kellha slogan dak iż-żmien tal-partit iċ-ċittadin l-ewwel. U b'dik l-arma tal-fjuri probabbli hawn min qiegħed jiftakar jienu ngħidha di. Jiena fuq iċ-ċittadin l-ewwel ma tantx kont irkibt, naħseb laqas qatt ma tlajt fil-fatt fin-96, però fuq il-coach tar-rebħa tan-nazzjonalisti kont għamil taqis għad-dar tiegħi di għaliex konna nivvjaġġaw minn filgħodu, induru mal-kap tal-Partit Nazzjonalista ma' Dr. Edi Fenekadami u kull fejn jinżel biex jagħtuh merħba n-nies, il-ġurnalisti aħna li konna nkunu hemmhekk qed insegwu konna ninżlu miegħu wkoll. Wara dik l-elezzjoni dejjem kont nagħmel il-jien l-isħaħ ta' qali. Nirrapportaw l-att tal-voti minn ta' qali mis-sibt tal-ħadd sakemm joħroġ
lat sakemm joħroġ ir-riżultat. Niftakar ukoll dik il-ġingil antika ta' Super One, dik li forma ta' One kienet titla li konna niftakar dak iż-żmien derrejnija lin-nies ma' kull kollegament għax il-kollegamenti kienu jsiru bejn u ieħor kull sija. U dejjem nitfgħu dik l-istess ġingil lin-nies kienu anke kienu jxemplu dak il-ħin fiex kien il-kollegament. Kienu jgħidilna x'kien naraw dik il-ġingil u kienu jarawha. Ir-rebħa ta' 96 kien punt sabiħ ħafna fil-karriera tiegħi biex ngħidu hekk għaliex dak kollu li konna ħdimna għalih. Rajna u ġveru, il-frott tiegħu propju dak il-ħadd li tħabbret ir-rebħa. Dak kien mument sabiħ ħafna, konna għadna vera żgħar, entużjasti, kienet għalina l-ewwel elezzjoni li għamilna u l-Partit Laburista rebaħ. Wara ir-riżultat tas-96 in-nies fl-istazzjon kellhom sorpriża tistennihom. Kanna bombsken dak iż-żmien u l-ġemmi kienu kellna nofsna li kienu qed inqedi. U immaġina li jiena qiegħed fil-PO u jiġu soldati u jidħol dak iż-żmien niftakar soldati qed jiskenjaw jekk m'hawnx xi bomba fl-istazzjon dak iż-żmien niftakar u da daħal bil-kelb. Elezzjoni wara oħra jaslu it-telfiet ukoll. Kelli drabi fejn tħoss li s-sitwazzjoni mhijiex faċli meta inti kont taqali kemm il-darba u nkunu bħala Partit Laburista tlifna l-elezzjoni. Ma kontx tieħu pjaċir ħafna tkun hemmhekk, ġifieri konna nkunu meta kien jitlef elezzjonijiet il-Partit Laburista. L-għasla kienet li you put on a brave face, tmur hemmhekk u tgħid in-nies l-affarijiet kif huma. X'qed jiġri u ma jiġrix, ma tistax toqgħod tidħak. Għax anke jekk titħak xi ħaġa qabel jinterpretawha mod jekk toqgħod titkerraħ qabel jinterpretawha mod ieħor u mbagħad wara jkun ir-riżultat la tista' toqgħod tiklu laqas tista' toqgħod titbissem ma titgħid l-affarijiet bil-fatti kif huma għax l-għażla belli tagħmel hekk jew inqogħdu nuru d-dokumentarji tal-ħut u tal-asafar jiġifieri naħseb. Il-wan f'25 sena dejjem kien hemmhekk fit-tajjeb u fil-ħażin. Ġifieri elezzjoni wara oħra illi l-Partit Laburista tilef, dejjem kien hemmhekk. U elezzjoni wara oħra li jirbaħna kien hemmhekk ukoll. Marzu tal-2013. Meta kont qiegħda nagħmel programm TX, kont fi żmien tal-2013, però jiena fl-2013 kont nagħmel programm ieħor kien ismu 903. Għaliex fl-2013 l-elezzjoni kienet fid-9 ta' Marzu. U kienu tawni dan il-programm biex nagħmlu kull flaxija fl-10 ta' bil-lejl. U kont pregnant b'Jack. U fil-fatt meta qalu li jisma' nixtiequk tagħmel dal-programm l-ewwel ħaġa li tagħmel jiena pregnant. Tipo bdejt ngħid orajt fl-10 ta' bil-lejl sa nofs il-lejl kull flaxija. Imma mill-nieħ u One Television kien protagonist f'dik il-kampanja. U waslet ir-rebħa tal-2017 ukoll. L-aqwa żmien ta' pajjiżna. Super One Television kien l-ewwel stazzjon Malti li kien ixandar regolarment minn filgħodu. Breakfast show dak iż-żmien kienet xi ħaġa li ħafna stazzjoni tat-television Ewropej kienu qed idaħħluha. U għadna nagħmlu għadi sfida wara ma dak li ġa kellna. U konna minnija. Għalli tagħmel breakfast show inti. Qalbi nagħmel breakfast show u kont nagħmlu dar breakfast show u kien ikollna udjenza. L-ebda stazzjon televiżiv ma kellu breakfast show. Anki Ruth Vella għamlet żmien tippreżenta l-breakfast show. Jiena m'iniex persuna ta' qudiem il-kamra, ma nħobbx nagħmilha,
Imma il-Head of Programs li kien hemm qabli għalli biex inti tkun taf il-spettru kollu tal-broadcasting tittamel di wkoll. Ġifieri kienet imposta fuq il-biċċa tax-xogħol. U kont għamilta għal ammont ta' xhur fil-fatt. Il-waqt li it-trasmissjoni ta' Xandir Malta dak iż-żminijiet kienet tibda fis-6 u talaq fil-11. Għandna konna l-awturi li nibdew it-trasmissjoni mis-7 ta' filgħodu sa' 11 ta' bilej. Ħalli wara morna 24 sija wkoll aħna. Xandir ta' 24 sija kuljum saru ħafna u ħafna programmi. Fostom dawk sportivi. Sports konna diversifikajna, ma bqajniex fuq futbol biss, anzi bdejna nagħtu importanza lill-sports ieħor. Min jiftakar il-programm Ribna. Roberto Francalanza u kol kien beda ma' One News. Eventualment mbagħad minn hemmhekk bdejt nipproduċi u nippreżenta l-programm Ribna. Kien programm li għalkemm kien qasir kien jinvolvi ħafna ħin, ħafna drabi kien ikun slots meħudin minn clips, ġifieri meħudin minn programmi oħra. Kien fuq current affairs, ovvjament politika kien l-iktar, kien immirat mod speċjali li settur bistanis, mod partikolari. U il-fatt li kien qasir ħafna kien jirristrinġik u jħodlok ħafna ħin. Qatt ma niftakar li xaħat mill-amministrazzjoni, jew il-leader, jew deputies li kien jgħidu li jisma' inti titkellem fuq hekk. Aħna kien konna għadha fin-newsroom, konna nara x'jiġri matul il-ġurnata x'ħafna drabi kien ikun programm relatat ma' xi avveniment ta' dak li jkun ġara l-iktar dikinhar filgħodu jew l-iktar ġurnata qabel fil-għaxija. F'għaxar snin illi da m'għaddej, qatt ma niftakar li kelli libel, qatt ma niftakar li dert qudiem l-awtorità tax-Xandir b'xi akkuża. L-uniku darba ma li niftakar illi ġara każ partikolari kien propju eżatt fl-aħħar wieħed. L-aħħar wieħed kellna ġew b'marixxall biex jieħdu t-tejp biex ma jixxandarx il-programm peress li ġurnata qabel kont xi ħaġa partikolari. Naħseb kont qiegħed fil-mood ukoll tal-elezzjoni wkoll. Il-problema kienet illi kienu ġew għalih it-tejp kienu ġew għalih biex jixxandar il-ħamrun għax jiena kont inxandar minn hemmhekk, meta insew illi it-trasmissjoni kienet toħroġ mill-Marsa għal-tejp jekk il-programm ġie rrekordjat fis-6 ta' filgħaxija u telgħu għal hemmhekk, sakemm huma ġew biex il-programm ma jixxandarx kien ġie ħireġ uner. U ħareġ infatti. Ribna kien jixxandar eżatt qabel aħbarijiet ta' 7:30 ta' filgħaxija u mbagħad jerġa' jkun repetut qabel jew wara l-aħbarijiet ta' 11:30 biex bekk noħloq nimmira żewġ faxex tas-soċjetà. Mill-banda l-oħra imma il-ħamis filgħaxija kelli nilbes kappell ieħor u nkun li lim il-politika u niddiskutu affarijiet oħra li m'għandhom xejn x'jaqsmu purament. To the point kien iktar immirata żgħażagħ, naqdu temi partikolari, mhux biss politika, ġenerali, u tiddiskuti mill-lat żagħżugħ. Illum li Roberto m'għadniex narawh fuq is-set tat-television. Kont applikajt biex immur fuq Human Resources, u għadni sal-lum il-ġurnata, imma magħhom ma' żmien u mbagħad sa sentej wara żdied li PC ieħor, il-Corporate Affairs. Il-Corporate Affairs hija
apparti day-to-day running problems tal-building kollu, per se, tidħol f'ħafna affarijiet li kważi tmiss ma' kull dipartiment illi għandna ġol-istazzjoni. Inut li għandek eluf u miljuni tal-liri li jista' jkun ikollu ħaddieħor u ma jkollokx riżors uman tajjeb. Jien dejjem ngħid li dan l-istazzjoni tul is-snin u għadna sal-lum il-ġurnata dejjem kellna l-aqwa riżors umani. Qed ngħid l-aqwa riżors umana għaliex hawnhekk kważi minn xejn toħloq xi ħaġa. L-istazzjon dejjem kien għadu u nittama li jibqa' familja waħda maquda. One mhuwiex sempliċement stazzjon tat televiżjoni jew stazzjon tar-radju. One huwa familja. One dejjem dik kienet naħseb l-attrazzjoni kbira tiegħu. Li inti m'intix qed tmur fuq post tax-xogħol. Inti qed tmur fuq post fejn hemm il-ħbieb, fejn hemm membri tat-tieni familja tiegħek. Post il-programmi ta' One, id-drama dejjem kella post speċjali. Dawn huma biss ftit siltiet osra mill-ħafna episodji li xandar One. Imma mill-bord smajt leħen jajjat li bismi ġiżel. Biex tasal trasmissjoni mhux dejjem kollox wartu żgħar. U darba konna nagħmlu trasmissjoni diretta tal-proċessjoni mħażżebbuċ u darunna l-links u kellna nitilgħu ndawru biex il-proċessjoni toħroġ tal-Jason Buzuttil li ftakar ċali dalli u saret ċorta fil-maltemp tal-għawdaw. Temp, per eżempju, għamlu naħsara kemm fuq il-links, jew aerials, kemm hawnhekk u kemm il-gargur. Għajdana fejqad barra jgħaddejjem għall-elementi. Il-gargur kellna nitilgħu mhux darba jew tnejn. Kellna number one kellna biex waħlu l-panelli. Ġifieri konkret minn dawk li waħħalna l-panelli li qegħdin fil-quċċata propju tal-arbu tal-gargur. Kenna il-problema ta' il-transmitters għaddejn irħin kollu, tgħaddi minn qudiem dish, tgħaddi qudiem minn aerials ta' radio, di għandek ammont ta' power dejjem ħireġ u inti qed tibla ġo fik. U iktar minn hekk kienet fi żmien speċjalment elezzjoni li inti ma jistax tħalli għall-għada ma tittirranġa dak il-ħin. Setting ta' dixxijiet l-ewwel hemm għandek l-elementi kollha. Pereżempju ħafna elezzjonijiet kienu f'xitwa. Allura titla' fir-rieħ ġej kontrik jafas mill-majstral hemmhekk xita bil-qliel ġifieri daw kollha tiffaċċjhom hekk. U n-nies li qegħdin id-dar daw ma jafuhom xejn. U darba l-arblu fil-marsa kien intlaqat ħażin. Darba għatilna sajjetta, taritilna l-links, ħarqitilna fuq kollu l-link room kollha,
b'sajjetta u rrid naraw kif ħanamlu biex inkomplu għaddejjin. Ta' sajjetta laqtet l-arblu tal-istazzjon u daħlet ġol presentation office ġol master control tagħna u għamlet ħafna ħsara. Wieħed kellu jidħol bil-leja u jirranġa xaw kien ikun manjak bis-security u n-nies għaddejjin. U għaf kollha xu, u nnexxinna f'ofsana nsolvu l-problema. Fost l-ewwel amministraturi, l-istazzjon kellu lil Joe Attard. Joe Attard ħallina ftit xurilu. Għallinna kif jista' jkun, sta' tagħmlu kif. U tinsiex, kulħadd kien volontier. Bdejna volontiera. Joe Attard kien ħabib tiegħi, kien dwar. Kon ħadimna fit-tul u fuq programmi ta' festival kien jisimhom Il-Lili Mediterrani, fej kien il-bniedem li il-general manager, meċi tajjeb u jmexxi bil-kbir. Qabel kienu kol miegħi u konna flimkien fid-Dipartiment tat-Tarif, produzzjoni ta' kodba, skejjes, eċetera. Meta mbagħad għatlu issa se nagħmlu television, għall-ewwel ħadd iddaħħalha bħala ċajta. Batna bħala sfida u effettivament mbagħad tlaqna. Għalija kun nar ta' 3 fil-għaxija, wara 8:30 konna niltaqgħu hawnhekk bħala kumitat kostituttiv sejrin u ma' Joe Attard taħdem taf li dak li qed tiddeċiedi qed naqblu li jista' jsir, diffiċli kemm hu diffiċli, mela jien nagħmluh. Joe Attard kien il-mutur ta' Super One Television. Kellu l-istil tiegħu, kien tajjeb ħafna, kien organizzatur ta' veru. Bnina resisti, bnina ħabrieħi. U dejjem on the ball, mun jħalli xejn. Meta għamilna l-istudju kbir, dejjem kun u jessisti u jaħdem ma' kulħadd. Fl-istazzjon kien il-bastun, kien il-bniedem li jara li l-finanzi tagħna min xejn jibdew isiru biex aħna inkabru u nevalwaw aħjar il-xogħol qed nagħmlu. Intellaw x-xogħol tagħna b'mod tajjeb biex nistgħu waslu aħjar għat-telespettaturi tagħna. Joe Attard kien bniedem li ma nafx kemm nistgħu nerġa' naraw bħalu. F'25 sena, in-numru ta' programmi ma toddomx. Ħanfakrukom fi ftit minn dawn. Kif jisbaħ it-tnejn, ġaqet naħseb fih, insibu li kull kien hemm raġla dawn. Tgħid mhux se titlifha xi okkażjoni bħal dik, Edward. Inċala li żbilanċ li semma John il-Matador, intom fuq u berba. L-aqwa li tidher gustużinu, ta' sigarella. Anki dokumentarji Xandar One. Dawn huma biss uħud minnhom. Halfa Airfield.
għanna bżon nofs kaboċċa, biċċa foil kwadra, ftit perżut, għatta strisċi, ftit ġobonċetta. Għatfall, wan għatma d-dejja jiproduċi programmi. Konna ninvestu ħafna iktar fihom, settijiet, kostumi, produzzjoni. Illum, minħabba restrictions ta' reklami, x'tista' tirreklama fi produzzjonijiet ta' tfal, il-producers qed jaraw expensive biex tagħmel produzzjonijiet ta' tfal. L-istazzjon tas-sena f'Di Vodafone Malta Television Awards 2010 huwa One Television. Il-programmi ta' One waslu lill-istazzjon għal diversi suċċessi. Dan wieħed minnhom. Ħabba li bqajna nżommu ċertu livell u nġibu riżultati tajbin f'dak li huma udjenzi, min qed jirreklama jkun jaqbillu għaliex għandek in-nies jaraw ammont sostanzjali ta' nies jaraw, allura qed jixtru l-prodott tiegħek. Min jirreklama jgħidlek, irid nirreklama hemm għax kelli riżultat tajb, mela jerġa' jiġi fi skeda oħra. Fadal niftakru f'aktar u aktar programmi. Fadal niftakru f'xandiriet speċjali li Xandar One. Fadal nitkellmu wkoll dwar il-proġetti ġodda ta' One biex it-trasmissjoni dejjem tkun tal-aqwa kwalità. Imma qabel xejn, tafu xi ġrallu darba Louis Agius meta kellu jmur jiffilmja bħalluqa. Ħalluqa kienu jtellaw l-anġelu. Jew għadhom, għax ma nafx. Fuq l-idejn, minn isfel jagħmlu qisu bħal rampa hekk, jaqbdu u jibda tiela fuq l-idejn. U jiena peress li kont kelli fest oħra dakinhar, kien għadni ma wasalx. Aħna suppost kellna niffilmjaw di l-biċċa tal-anġlu tiela fuq l-idejn. Però kien għadni ma wasalx. Allora da beda tiela. U rejat soppardi għall xisma, għallu mela diġà beda tiela dan l-anġlu għallu il-kamera persin għaddu ma wasalx. U il-president tal-gazin għamillhom sinjal biex jerġgħu niżluh. U dal-anġlu reġa' niżel l-isfel. U sakemm reġa' niżel l-isfel il-ħadd wasalt, imbagħad għallhom illi jorrajt, voldiri jistgħu jkomplu reġa' beda tiela sakemm wasal fuq il-pedestal tiegħu. Fadal ħafna u ħafna aktar minn dawn il-25 sena. Minn hawn u ftit ieħor. Welcome to the Melita Big Blue Unlimited Challenge. Can you run out of data? By watching an entire TV series? Or video calling your love forever? The Big Blue mobile plan. Unlimited data, SMS and calls. Only from Melita. Wasal is-sejl tal-OSS. OSS, sejl fuq prodotti vari. Issa huwa ċans. Tħallux għall-aħħar. Ejjew żuruna fix-showroom tagħna. ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta. Jew 21-561-742 għal Għawdex. OSS, Iżwar Street, il-Marsa. See you at OSS. Bye. I've spent the last 10 years of my life trying to unravel the story of Britannic. It was hard to believe that within 55 minutes our ship would slip beneath the waves forever.
Għal ħafna snin, One kellu l-akbar studio f'Malta. it-Teatru Studio. L-ikbar studio, kellu l-ikbar studio bl-udjenza f'Malta da, min jospita b'sir over 300 meħizminijiet, u sawru programmi kbar. U dat teatru studio wissallu kien iktar kbir, seta tidħol karozza fih, ma mhux biss, uridna nagħmlu esperimentazzjoni fejn nagħmlu programmi kbar u bdejna niddedikaw kull nhar taħat għal tema partikolari. Edizzjoni tal-programm u mela le, Ray kien stieden fit-Teatru Studio l-ola uffiċjali tal-Kort tal-Pulizija u t-taqsimiet tiegħu. Ġara l waqt dal-programm tagħmel waħda mill-akbar maltempati f'Malta. Malta letteralment erqet bix-xita. Allura il-pulizija spiċċaw maqbudin kollha fl-istazzjon ta' Superman il-Marsa. Tant li l-Marsa kienet marsa maqtwa mill-kumplament ta' Malta. U konna f'sitwazzjoni fejn il-pulizija allura qed joperaw u għamlu l-operations room tagħhom mill-uffiċċju li kelli jiena l-Marsa sabiex jistgħu jagħtu l-għajnuna tagħhom lill-kumplament ta' Malta u għawdex fejn kienet għaddejja dil-maltempata kbira. F'edizzjoni oħra kien stieden ukoll lill-Forzi Armati. Le ma konniex nafu li waqt il-parata li ħejjejna fi konna tlabna l-permessu għalaqna triq ta' qudiem l-istazzjon, meta sparaw il-karuni ma kienx fadalu ħġiġa waħda fl-inħawi kollha tas-Super One. Ħġiġ kollu spiċċa tfarrak meta sparaw dal-kanuni li kienu parti mill-parata. Tidux niftakru f'aktar programmi li xandru fuq One matul is-snin. Miqaf 20 minuta li issa daħal fit-12 sena, 13 sena tiegħu. Ġifieri dak kien l-itwal programm li nagħmel u għadni nagħmel u qalbi qiegħda ħafna fih għaliex illum il-ġurnata inħossni imxejt
mill-rwol politiku li kelli fih dan l-istazzjon għar-rwol edukattiv. U għal-innovazzjoni naħseb, għax forsi qatt ma bżajna li nippruvaw affarijiet ġodda. U tajna ċans li ħafna nies jibdew minna u jibdew produzzjonijiet żgħar u jibqgħu jikbru magħna. U tajna ċans li nibdew ġeneri differenti ta' produzzjonijiet ukoll. Nancy Buħaġar, pereżempju, bdiet magħna fil-bidu produzzjoni ta' tisir. Nancy hija l-iktar preżentatur u producer li ilha magħna mill-bidu għaw fit-televiżjoni. Ma bżajniex forsi nagħmlu produzzjoni ġodda jew produzzjoni ta' ġeneru differenti. U bdejna ħafna produzzjonijiet. Xi ħaġa innovattiva li saret fis-snin reċenti hija One Tribute. Għadni naqra kurjuż jien ramm. Ma nistax nifhem għalfejn qabdu lili xi ħadd fit-teknoloġija Polena dak kif għalmitni nibgħat email u qalu lili biex nippreżenta dan rikonoxximent. Biex jixxandru dawn il-produzzjonijiet kollha, One dejjem kien attrezzat bl-aktar apparat riċenti. U mhux l-apparat biss, anki l-kamra tal-PO. PO huwa Presentation Officer, trasmissjoni, l-uffiċjal inkarigat mit-trasmissjoni. Kull programm jew riklam li jixxandar irid jgħaddi mingħand il-PO biex jasal fis-settijiet tat-television tagħna. Issa bħala programmi jessa jekkux live jew jekkux irrekordjat, bil-fors xorta jrid jiġi għand il-Presentation Officer. Araw kif kienet il-kamra tal-PO qabel. U araw kif in il-kamra tal-PO tal-lum. X'differenza? Illum il-ġurnata saret PO ta' tista' jitgozgoz ta' barra minn hawn isbuħija li għandha. Saret il-PO tat-television, jiġifieri fejn taqqat l-istudio ta' television. Rodri kif fakkarna kemm kien differenti x-xogħol qabel inqaleb kollox diġitali. Żmien meta r-reklami kienu jkunu stampa fuq kartuna quddiem kamera. Kenna kamera u inti bej riklamu ieħor tiffejdja black, titbiddel il-caption, titfa' caption oħra differenti, terġa' tella u tafas play u tafas play sound. Bali inti bħala captions minħabba li ġiri kollox xi sitta wara xulxin. Titħaffef biex titfa' caption, sitti titfa' l-caption sakemm tiġri bir-riħ tiegħek biex tafas is-sound u toħroġ erdita li black jew tinqaliblek, titterġa' taqta', titterġa' titfa' tinsemmu li da kollox live għaddejla. Tul l-istorja tiegħu, One dejjem kien hemm f'okkażjonijiet speċjali. Ixandar xandiriet speċjali mit-toroq ta' pajjiżna. Fost il-folla preżenti. Il-Papa fid-diskors tiegħu irrefera għal miġja ta' San Pawl f'Malta. Miċċal barra kien differenti, miċċal barra kien jibda xi drabi fis-7 ta' filgħodu, anki ġieli fis-6 u nofs ta' filgħodu. U konna nibqgħu għaddejjin sa nofs il-lejl. Live kienet l-ikbar challenge, l-ikbar sfida li kellna qudiemna. Taf xettejt, għart Malta, ma rajna dal-programm mitwab dik il-produzzjonijiet minn daw iż-żgħażagħ li qatt ma mistgħu television qabel. Niftakar pereżempju il-funeral ta' Dominico Mintoff, illi l-istazzjon ta' servizz impeccabli l-segwaċi tiegħu f'mument ta' luttu nazzjonali u flimkien għexna dawk il-momenti. X'inhi triq il-qudiem għal-medium tat-television? Television kien l-aqwa medium jissupera r-radio. Anke ir-radio huwa aktar aċċessibbli għax mur fejn tmur tieħdu miegħek tisimgħu fil-karozza fejn trid. Televizjoni komposta tiku biex taraħ. L-lum il-ġurnata però tista' taqbdu wkoll ovvjament fuq il-laptops u affarijiet hekk. Illum il-ġurnata naħseb it-television għandu konkurrenza qawwija ferm
mis-social media. In-nies għadhom isegwu t-televiżjoni, però m'għadhomx jisegwuh bħalma kienu qabel. Varjaw il-ħinijiet ta' xin isegwu t-television, per eżempju. In-nies irdu jkunu iktar flessibbli, ma jridux ikunu marbutin. Ma dekx tagħmel produzzjonijiet li ma jispiċċaw qatt, per eżempju, ta' tul, għax l-attention span tan-nies mhix daqshekk twila. In-nies ittihom prodott qasir ta' nofsija u mbagħad tkomplew b'xi ħaġa oħra x'il-ħajja llum hija iktar maġla forsi. Kun żball li wieħed jifhem li t-television huwa mezz sorpassat. Aktar u aktar għax ħafna mit-televisions inkluż da, sabina kien, imorru fuq l-internet. Ġieli rajtu mill-wan minn barra. U għalhekk li One nida One Play. Il-One Play iddaħlet bħala waħda mill-miżuri li rridu fuq nkomplu nibnu jekk l-istazzjon irid jibqa' b'saħħtu. Fil-waqt li sallum il-ġurnata l-istazzjoni ta' television kont taqbadhom bl-aerial allura bl-iskedar, eċetera, eċetera. Id-dinja tal-lum inbidlet. Ġifieri int għandek programmi illi n-nies ma jarawhomx live fuq it-televiżjoni imma jitlu fuq One Play u dik kienet deċiżjoni oħra li konna ħadna illi online inti tista' tara l-għada pereżempju tista' tara dak il-programm xorta u segwih xorta. Kultant lanqas temmen x'bidliet saru f'dawn il-25 sena. Meta nħares lej One kif inhu llum, nara li huwa stazzjon li kiber by leaps and bounds palma jgħidu bl-Ingliż. Meta bħalta l-ewwel darba kien pratikament hangar, saqaf ta' żingu, ma mlebda appares u garaġġ. Llum niskanta kien jiġi hawnhekk xi ġmil ta' studju użaw u sostenibilità tiegħu dan l-istazzjon u n-nies li għandu nista' livellu l-messaġġ li jasal. Ħaġa li nħossni proud biha u ġew illi kif jidħlu n-nies ġodda l-istazzjon ma li jiġi guest ma li jiġi xi ħadd ġdid minn barra anke biex jiġi ħadd jagħmel meeting miegħek kif jara l-atmosfera fl-istazzjon. Jgħid xi ġmilaw pereżempju jħossu tajjeb, għamin għandek il-ħġiġ kbir fejn jista' jara l-presentation officer għaddejja, l-editing controls għaddejjin, ġifieri il-post jiġbidek li toqgħu mhux tħall x'imkien li hemm midlam pereżempju jew boring. Jekk il-building per se jkun sabiħ, anka tagħmel l-atmosfera tal-ħaddiema li jaħdmu ġo fih jkun sabiħ. Kull xahar dejjem tara apparat ġdid u naturalment inti dejjem tadatta bl-apparat li dejjem kollok bżonn. Ma nistgħux nieqfu għaliex inkella nistaġnaw. U f'dan il-qasam jekk tieqaf ħadd ieħor jaqbżek u jiġri bik. 25 sen ilu ħadd ma kien joħlom li dal-istazzjon se jkun qiegħed jagħti dal-kontribut fix-xena lokali. Kontribut li llum sar parti mill-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha. Mingħajr One, il-ħajja f'Malta qed tkun differenti. Naturalment, aħna dejjem nfittxu biex inkomplu nkabru l-udjenza. U il-One fl-aħħar xhur reġa' wera illi huwa l-ikbar stazzjonijiet privat, l-ikbar stazzjon privat fil-Gżejjer Maltin, imma nerġgħu ma nieqfux hemmhekk. Ma nieqfux hemmhekk u ninvestu fil-kwalità. Il-xhur li għaddew ħadna deċiżjonijiet importanti fl-imkien ma' tmexxija tal-istazzjon biex ninvestu aktar. U ninvestu f'dak li huwa apparat, f'dak li huwa il-kwalità ta' x'qed nuru hemm barra. Investejna f'OB Unit 4K illi t-telespettaturi jistgħu jaraw jmissu bidejhom illum il-ġurnata għaliex huwa apparat ta' l-aqwa kwalità illi f'pajjiżna m'hawnx stazzjonijiet privati li għandhom bħalu. Hemm bżonnu għaliex kif għadna diġà is-sistemi qed jinbidlu u l-outside broadcasting antik irid tiġi aġġornata għal wieħed ġdid u għal-kumplament li ġej. Ġifieri bekk ħajkun 4K u mhux HD, ħalli aħna nimxu biċċa l-qoddim biċċoltre mill-sistem li hawn llum il-ġurnata. Il-teknoloġija mhix għal-qudiem. U nut li noqogħdu ngħidu hemm imxi mur qudiem mill-ewwel, toqgħodx ħares lura. Ta' mhix li żbalji, dejjem nħabbin aħna 4K. Qed ngħidu qed nibnu l-van tagħna l-OB 4K, qed nibnuh kollu in-house, hawnhekk qed nibnuh, ġifieri nġibu l-apparat u nagħmluh bin-nies tagħna. 4K hija ġenerazzjoni jmiss bħala television u fejn ħammorru li hija stampa ħafna isbaħ ħafna iktar definition. Dejjem inħarsu lejn affarijiet ġodda u innovattivi x'nagħmlu. Mela biex tagħmel affarijiet innovattivi trid bil-fors
tixtri iktar milli tixtri iktar tinvesti f'apparat ġdid. Issa apparat ġdid huwa flus. One. Iħares il-qoddim biex ikun dejjem l-istazzjon tiegħek. Għalija l-istazzjon 1 huwa baby li kiber tul snin u li għandu fej jifjorixxi iktar qudiem. Għalih One Television kien parti kbira minn ħajti. Dibestu. Mux tara, dibestu. Tara l-niskollu li ħarġu. Il-25 sena li għaddew huma il-bidu. Huma 25 sena li jena narhom bħala il-pedament li fuq irridu nkomplu nibnu. It-triq il-qoddim hija sabiħa, ġifieri aħna dejjem ngħidu ħan xandru l-futur. Bir-raġun kollu, illum u matul din is-sena, fix-xhur li ġejjin, ser inkomplu nfakru u niċċelebraw il-25 anniversarju ta' One. Imma din timlina bi sfida kbira. Sfida li dak li akkwistajna insostnuh, intejbuh, inkunu aktar professjonali fix-xandir tagħna, fl-attitudni tagħna mat-telespettaturi tagħna, l-ewwel priorità lina bħala xandar. One se jibqa' hemm determinati biex ikomplu nsostnu dak li bnejna fuq. Xandir għal familji Maltin u Lawċin kollha, One ikun hemm ukoll għal bżonnijiet kollha ta' dak li sostnew fuq quddieminett il-Partit Laburista. Għalhekk imbena One u għalhekk ser nagħmlu ċert li One jibqa' għaddej fis-snin li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play. I've spent the last 10 years of my life trying to unravel the story of Britannic. It was hard to believe that within 55 minutes our ship would slip beneath the waves forever.